Ir-reżenja s-Sindku ta' San Lawrence Għawdex Anthony Formolza. Fittra kemm xejn xotta, Formolza qal biss li qiegħed jirreżenja minn sindku u kunsillier għal ċertu raġunijiet. Ikkuntattjat minn One News biex jgħid x'inhuma dawn ir-raġunijiet, Anthony Formolza naqas milli jikkummenta. X'kienu raġunijiet għal tirreżenja? Bħalissa, skużani, no comments, bħalissa. Baqa' jinsisti wkoll li ma jikkummentax meta mitlub jgħid jekk hemm xi ħaġa li qed iddejqu fil-Partit Nazzjonalista li lilu kien jirrappreżenta. Imma kemm xi ħaġa li qed iddejqek fil-partit? Bħalissa ma nistax nikkummenta bħalissa għadu daqsxejn kmieni. Formolza kien ilu sindku ta' San Lawrence mill-2012. Huwa kien serva bħala viċi sindku tal-istess lokalità bejn l-2004 u l-2012. Din it-tieni reżenja ta' sindku nazzjonalista fi żmien ftit ġimgħat. Dan hekk kif fis-7 ta' Lulju is-sindku ta' Ħallija Ian Castel de Paris irreżenja kemm mill-kariga tiegħu kif ukoll mill-Partit Nazzjonalista. Fiż-żewġ ittri li kien bagħat, Castel de Paris qal li l-pożizzjoni tiegħu m'għadix waħda tenibbli filwaqt li ma kienx qiegħed iħossu smat mill-Partit Nazzjonalista.